Wara li għall-ewwel darba fl-istorja ir-rata tal-impjiegi ta' pajjiżna ġiet iddikjarata bħala l-aqwa fl-Unjoni Ewropea skont il-Eurostat, din il-ġimgħa Malta ingħatat ċertifikat ieħor pożittiv. Dan hekk kif pajjiżna tela post ieħor fil-klassifika tal-ġid nazzjonali ras għal ras fl-Unjoni Ewropea. U għall-ewwel darba wkoll il-prodott domestiku gross laħaq dak tal-Iżvezja wara aġġustament għal differenzi fil-prezzijiet. Dan hekk kif Malta u l-Iżvezja għandhom ġid nazzjonali ras għal ras li hu 10% aqwa mill-medja Ewropea. Lura fl-2012 l-istess ġid nazzjonali ras għal ras tal-Iżvezja kien darba u nofs dak ta' pajjiżna. Iżda wara 13-il sena ta' gvern laburista dan id-distak ġie eliminat totalment. Is-sena l-oħra Malta kienet it-tmien ekonomija li l-aktar iġġenerat valur miżjud ras għal ras fl-Unjoni Ewropea u seba' l-aqwa fiż-żona Ewro. Huma biss il-Belġju, id-Danimarka, il-Ġermanja, l-Irlanda, il-Lussemburgu, l-Olanda u l-Awstrija b'riżultati aħjar. Mill-2012 hawn l-ekonomija ta' pajjiżna qabżet lil dik ta' Spanja, Franza, l-Italja, Ċipru u l-Finlandja. Meta tqis it-tkabbir ekonomiku reali ras għal ras, l-ekonomija Maltija kibret bi kwart aktar mill-medja Ewropea tul l-aħħar 13-il sena. B'din ir-rata u mistenni li fi ftit ta' snin oħra l-ekonomija ta' pajjiżna taqbeż saħansitra lil dawk tal-Ġermanja, il-Belġju u l-Awstrija biex tiġi l-ħames l-aktar b'saħħitha fl-Unjoni Ewropea.